Fil-15 ta' Frar 2015 qed ngħidu 5 snin ilu. Mhux il-bogħod minna fuq ix-xatt tas-Sirte fil-Libja, propju l-isfel minna direttament. Inqatlu 21 nisrani għatawlhom rasu 5 snin ilu. X'kienet il-ħtija ta' dawn il-21 Eġizzjan tal-Knisja Kopta l-hekk Eġizzjani li kienu nsara? Kien hemm wieħed minnhom għax kienu 20 Eġizzjani u wieħed kien Samrani mill-Ghana. U meta il-qattiela qalulu inti nisrani wkoll, meta ra l-fidi ta' daw il-ħaddiema sempliċi Eġizzjani li ma ridux jiġħdu lil Ġesu, qalilhom Alla tagħhom u Alla tiegħi. U qatawlu rasu wkoll. Kemm tkun ħaġa sabiħa l-aħwa li l-kelma ta' dak il-21 martri ta' Sirte li ma kienx mill-Eġittu kien mill-Ghana. Tkun ukoll il-kelma tagħna Alla tagħhom u Alla tiegħi.